mela Prim Ministru reazzjoni tiegħek għad-deċiżjoni li għadha kif ħadet il-qorti? Ovvjament diżappuntat u ma nagħtix it-tort lin-nies illi ma jifhmux eżattament x'ġara x'anke jien ma nistax nifhem kif kellna gvern qabel bi 13,000 vot maġġoranza u kellu 5 siġġijiet aktar u issa dan il-gvern bi kważi 37,000 vot maġġoranza it-triplu skont il-qorti għandu dritt biss għal 7 siġġijiet maġġoranza. Il-loġika u l-matematika ta' dan kollu li ma nifhimix tisfuġġili, ma fil-waqt li ma nifhimix jien nirrispetta d-deċiżjoni tal-qorti, nimplementawha għaliex aħna maħniex inkunu favur il-qorti meta tagħha favorina u kontra l-qorti meta tagħha kontrina, dan huwa d-dover tiegħi ta' Prim Ministru jingburi li mmexxi gvern li jirrispetta l-istituzzjonijiet. Għal żmien li ġej ma ħajnbidel xejn għal naħa tal-gvern, il-gvern jibqa' għaddej b'saħħtu b'maġġoranza b'saħħitha. Ħankunu qegħdin naraw li jitwettaq il-mandat tagħna sa l-2018 fejn naraw inkomplu bil-bidla ta' gvern li mhuwiex parti mill-establishment imma gburi li mhuwiex parti mill-establishment. Naraw ukoll li għal żmien li ġej fil-waqt li m'għandu l-ebda impatt fuq il-gvern illum il-ġurnata naraw din il-deċiżjoni tal-qorti x'impatt jista' jkollha fuq gvernijiet futuri. Ikun min ikun fil-gvern. Għax jista' jkun li hemm preċedent li wieħed irid jara l-impatt tiegħu bħalissa qed naraw dan kollu kif jista' jimpatta fuq il-liġijiet elettorali u l-kompożizzjoni ta' gvern f'pajjiżna għas-snin li ġejjin.